Il-Kunsill tal-Ewropa jinsab imħasseb dwar dak li għaddej f'pajjiżna fejn jidħlu drittijiet tal-persuni b'mod partikolari tal-ġurnalisti. U l-pressjoni fuq il-Gvern ta' Roberta Bela qed tkompli tiżdied anke fejn jidħol dan l-aspett. Pieter Omtzigt kien il-membru parlamentari Olandiż li ħeġġeġ il-Kunsill tal-Ewropa biex jagħmel pressjoni ħalli l-Gvern jiftaħ inkjesta pubblika dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. U issa Omtzigt qed jerġa' jagħmel pressjoni biex pajjiżna jimplementa r-rakkomandazzjonijiet li ħarġu minn din l-inkjesta u ssir tassew ġustizzja. F'mistoqsija li jagħmel il-Kunsill tal-Ewropa huwa talab biex tittieħed azzjoni ħalli l-Gvern Malti jimplementa b'mod sieħ rakkomandazzjonijiet illi ħarġu u biex jassigura li jsir progress sodisfaċenti anke fil-konfront tal-imprenditur Jorgen Fenech ħalli jibda d-dejġuri. Omtzigt staqsa dwar meta l-Kumitat tal-Ministri se jkun qed jieħu azzjoni biex jinkoraġixxi lill-Gvern Malti ħalli jagħmel il-pass li jmiss u jattwa dawn ir-rakkomandazzjonijiet fi proċess li jkun wieħed trasparenti mill-bidu sal-aħħar. Omtzigt fakkar kif mill-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika ħarġu numru ta' rakkomandazzjonijiet sabiex tkun indirizzata il-problema tal-kriminalità u l-korruzzjoni u sabiex tkun protetta il-ħajja tal-ġurnalisti u jissaħħaħ l-interess pubbliku fil-ġurnaliżmu.